jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista għal Parlament Ewropew, Roberta Metsola, reġgħet irrifjutat stedina għal dibattitu fost il-kandidati fl-istess elezzjoni li se tikkontesta dik tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Fis-sala Sertim Iżammit fl-Università ta' Malta ġie organizzat dibattitu mill-Kunsill Studenti Universitarji bejn numru ta' kandidati, inklużi dawk tal-Partit Laburista Daniel Attart u Marija Sara Vella Gafa. Fost l-oħrajn ġew trattati diversi setturi fuq il-livell Ewropew, fosthom id-difiża. Kien hawn li l-kandidat laburista Daniel Attart staqsa lil moderatur u President tal-KSU, Jeremy Mifsud Bonnici, jekk setax jikkonferma li l-Europarlamentari u kandidata nazzjonalista Roberta Metsola irrifjutat li tilqa' l-istedina biex tkun preżenti għall-istess dibattitu. Tistgħu tikkonfermaw li għamiltu stedina li Roberta Metsola u tibqa' tirrifjuta li tiddibatti? Iva. Din ma kienx l-ewwel darba li Metsola rrifjutat stediniet simili u allura ma ħadiġ sehem f'diskussjonijiet ma' kandidati oħrajn. Sa dan it-tant, matul l-istess dibattitu fl-Università, Evan Grek Mintoff mill-Partit Abba reġa' anqal il-kontroversja kif gara bajda quddiem il-moderaturi u l-kandidati kollha wara li qam minn postu u eventwalment telaq il-barra mis-sala. Din u dan l-istage ippakjat kandidati napprezza Wara dan l-episodju, il-kandidat nazzjonalista Peter Aġus sostna li kemm il-darba l-bajt jintefa' fid-direzzjoni tal-Prim Ministru Roberta Bela jew l-eks Prim Ministru Joseph Muscat fihom ma fiex. Għennet nikkundanna dan il-lat bla sens, għax meta għaddaba li Roberta Bela tgħid fihom ma fiex dan irid jikkontrolla l-ġudikatura u jgħidilhom terrorizmu ġudizzjarju. Kieku għaddaba Joseph Muscat kont ngħid, tifhem jipprova jaħrab il-ġustizzja.